L-eks Kummissarju Ewropew John Dalli qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għandu jitlob apoloġija. Dan wara li nhar l-erba' xehed fil-Kumitat tal-Privileġġi l-eks Assistent Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar. Cassar stqar li fil-każ ta' John Dalli ma kienx hemm provi biex jitressaq il-qorti waħdu jinstab ħati. Fi-stqarrija, Dalli qal li jekk ma ssirx din l-apoloġija ma jkollux alternattiva oħra ħlief li jipproċedi fuq każ ta' defamazzjoni kontra Busuttil u daw kollha li b'xi mod qed jattakkawh. B'reazzjoni għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li d-dikjarazzjoni ta' Dalli mhumiex minnhom huma maħsuba biss biex jiddevjaw l-attenzjoni mis-sustanza tal-każ tiegħu. Busuttil qal li huwa Dalli li għandu jitlob apoloġija u żied li hu mhux ser jibża minnu. Intant, John Dalli reġa' qal li huwa jaf kif l-industrija tat-tabak ippjanat strateġija fil-konfront tiegħu permezz tar-riżorsi u l-midja lokali. Huwa żied li mir-rapport tal-Olaf joħroġ ċar li din l-industrija implementat din l-istrateġija. Tenna li Simon Busuttil kien fi qbil mal-lobby tat-tabak u fuq kull aspett huma kienu kontra d-direttivi tiegħu. John Dalli qed isostni li d-Direttur Ġenerali tal-Olaf Giovanni Kessler ikkollabora ma' dan il-lobby fl-eżekuzzjoni tal-pjan tagħhom. Anke għaliex Kessler qed jirrifjuta milli jwieġeb għall-azzjonijiet tiegħu.